Il-belt is-sitta ta' filgħodu fil-kwiet u l-kalma l-karozzi tal-linja tal-Arriva bdew ħirġin biex jagħmlu l-ewwel rotta tagħhom. L-ewwel nies mill-belt jaqbdu tal-linja. L-atmosfera fil-belt ħadet xejra differenti aktar tard matul il-ġurnata. B'ħafna nies damu ħin twil jistennew taħt il-qilla tax-xemx. L-ewwel jum tas-servizz tal-karozzi tal-linja mexxi mill-Arriva beda b'xi ftit intoppi, persuni jilmentaw bdewmien tal-karozzi tal-linja u hawnhekk fil-belt Valletta ħafna persuni tħallew jistennew taħt is-sħana tax-xemx biex jaqbdu karozza tal-linja. Uffiċjali tal-Arriva nvażati b'nies jilmentaw għax ilhom jistennew jew biex jistaqsu fejn għandhom imorru. Il-magni tal-biljetti ma kinux qed jaħdmu u ċertu karozzi tal-linja spiċċaw għamlu vjaġġi differenti mir-rotta indikata fuqhom. Qed nippruvaw naqdu n-nies għax kien daqshekk se ngħidlek. Intilek minn 11:15 wissa l-ofsinhar. Kieku wasalt id-dar u qed niekol għax kont nilħaq ta' 11:15 u tal-ofsinhar neqes kwart. Kamilek. Tliet kwarti ma ġiex karozza waħda. Dal-għodu domna sija u kwart bġejna minn ħaltar xin sal-belt. X'inhi l-impressjoni tiegħek tal-ewwel ġurnata? Mis sabiħa u xek. Inna sija l-bursebbu ġaw. Arraj, ħatmu jiġi biex jara n-nisu mux komdi. Jekk hemm bżonn jiżdiedu l-karozzi jiżdiedu. Mhux jiġi jekk 20 minuta l kull kwarta, kemm bżonn tiġi karozza oħra. Xemx, tajjeb toilets mawx għan-nies. It-turisti qalu tagħhom. It's fairly good, but now there is some confusion. Non si capisce niente. Cosa ti dicono gli ufficiali? Non sanno niente neanche loro, poverini. Stanno lavorando ma non sanno nulla. Non si fanno il 3 luglio, si fanno il 3 di marzo. Ok? Noi siamo spiazzati. Is-sitwazzjoni fuq il-bus stops madwar Malta kienet ftit ibsa. Buħud damu jistennew bejn satejn u 3 sigħat. F'ċirkustanzi minnhom l-Arriva kellha saħansitra tipprovdi mezzi alternattivi. Dawk li iżdar nexxilhom jirkbu l-karozza tal-linja tal-Arriva, l-esperjenza kienet waħda pjaċevoli. Tajjeb ħafna bl-air conditioning u very smooth u driving bl-edukazzjoni kollha. Kolla servizz, għandha xejn dewmien, sakemm jixsettjaw daqsxejn, imma naħseb l-għandna morru tajjeb. F'inċident żgħir quddiem l-outpatients tal-Isptar Mater Dei, karozza tal-linja tal-Arriva Articulated Bus weħlet u ma setax tgħaddi mit-triq. Il-maġġoranza tax-xufiera ddaħlu għax-xogħol u bdew id-direttiva tal-General Workers Union bl-Union tajt li fi żmien 15-il ġurnata se jinbidlu r-rosters skont dak diskuss. Fis-serata ta' inawgurazzjoni tal-Arriva l-Ministru Stingat appella lill-Arriva tkeċċi mix-xogħol dawk ix-xufiera li ma jirrappurtawx għax-xogħol u qal li l-affarijiet inbidlu. Għada il-servizz jibda u għada il-dinja tibbiddel dak li għandu xaqsam il-trasport. Iż-żmien tal-bużullotti għadda.